jgħidu kienu fqar. Xuk min f'din id-dinja ġugarel jasmu bejt tnejn bla jintabħu li fi żmienhom kienu ferħanin bix-xejn. Dawra mejda għana ċirku min fażar bil-flus li dejn. Television ġo kull kamra u karozza l-waħda tnejn. Messenger, Twitter u Facebook biex inkellmek kull fejn tmur. U ritratt ta' kull tifkira f'mobile hemm kollox miġbur. Dawra mejda għana ċirku nittamaw li għall-aħjar. Napprezzaw dak kollu l-għandna biex nifirħu b'għad fażar. Ejja ngħawdu dak li ksibna priż is-saħħa tal-progress. Ma nsirux materjalisti jew il-vittmi tas-suċċess. Kieku hawn in-nanni tagħna jinżistuna biex naraw la narfu ngawdu l-ħajja mingħajr qatt ma nabbużaw. Dawra mejda għana ċirku min fażar bil-flus li dejn. Television ġo kull kamra u karozza l-waħda tnejn. Messenger, Twitter u Facebook biex inkellmek kull fejn tmur. U ritratt ta' kull tifkira f'mobile hemm kollox miġbur. Tajt minnu il-fer minna aħna jew in-nanniet. Min b'xejn ma jikkuntentana jew min jifraq b'żid ħabbit. Dawra mejda għana ċirku biex nifirħu b'għad fażar. Ejja ngħawdu dak li ksibna priż is-saħħa tal-progress. Ma nsirux materjalisti jew il-vittmi tas-suċċess. Ma nsirux materjalisti jew il-vittmi tas-suċċess.